Fit-tieni jum tas-summit tal-Kunsill Ewropew Speċjali li qed jiddiskuti l-budget tal-Unjoni Ewropea s-7 snin li ġejjin u l-pjan ta' rkupru għal wara l-pandemija, il-Prim Ministru Robert Abela saħaq li jinsab determinat li jkompli jaħdem fl-aħjar interess tal-poplu Malti Wawċi biex iġib żewġ pakketti li verament jixirqu lil pajjiżna. Fi Brussell, il-Prim Ministru spjega li matul id-diskussjonijiet tal-ġimgħa ġie rreġistrat progress u ġie deċiż li jieqfu mal-lejl u jkomplu s-sibt filgħodu. F'dawn il-laqgħat il-mexxej Ewropej daħlu aktar fil-fond tal-proposti ġodda imresqa mill-President tal-Kunsill Ewropew Charles Michel f'tentattiv li jintlaħaq kompromess dwar iż-żewġ budgets. Fid-diskussjonijiet li saru tul il-jum spikka nuqqas taqbil bejn il-pajjiżi dwar l-ammonti li għandhom imorru għal kull pajjiż. Il-Prim Ministru Malti qal li l-problema prinċipali iddur mal-fond ta' rkupru ta' wara l-pandemija e kif l-Olanda qed tinsisti fuq il-prinċipju tal-governanza tal-fond. Jekk nieħdu t-Taljani jridu metodu aktar rilassat ta' kif wieħed jaħdem f'dan il-proċess, l-Olandiżi jridu metodu aktar stringenti u allura fejn wieħed se jsib dan il-bilanċ. Wieħed irid jifhem dawn iż-żewġ pożizzjonijiet imma fl-aħħar mill-aħħar wieħed irid isib il-punt ta' żblokk inkella se nispiċċaw id-diskussjoni ta' dan il-weekend u ngħidu li ma ftehmniex. Jien nibqa' ottimist li hemm lok ta' fejn wieħed jista' jiftijem fejn jilħaq dan il-bilanċ u jara l-pożizzjonijiet rispettivi u nistgħu nikkonkludu dwarhom. Il-Prim Ministru fakkar li f'dawn il-laqgħat qed jiġu diskussi żewġ budgets, dak tradizzjonali għas-7 snin li ġejjin u l-budget ta' wara l-COVID-19. Żewġ pakketti irridu naraw li aħna nġibu deal li huwa sodisfaċenti għal pajjiżna minkejja illi l-kriterji li jintużaw kemm għall-MFF kif ukoll għall-RRF qed jużaw kriterji illi s-suċċess ta' pajjiżna jaħdem kontrina, aħna se nibqgħu ninsistu illi jkollna deal illi huwa b'saħħtu għal pajjiżna, deal li nibqa' ninsistiva jrid jisboq dak illi kellna illi ġie negozjat għal 7 snin illi għaddew, mhuwiex faċli għax in-numri d-darba huma kontrina ma nibqgħu naħdmu nibqgħu nipperseveraw sabiex inġibu riżultat li verament jixraq għal pajjiżna. Kull ma jmur qed tikber il-possibilità li l-mexxej Ewropej imorru lura lejn il-pajjiżi rispettivi tagħhom mingħajr qbil u jerġgħu jiltaqgħu lejn l-aħħar tax-xahar. Il-pożizzjoni ta' Malta hija waħda ċara, dik li l-ftehim aħħari jkun wieħed ġust li jaraf ir-realtà ta' Malta u d-dipendenza tagħha fuq it-turiżmu minkejja li fl-aħħar snin kellha tkabbir ekonomiku bla preċedent.